Sal-bieraħ stess approvajna għajnuna ta' 4 miljun euro u nofs lir-raħħala u lill-budiewa tagħna. U qed niġi infurmat ukoll mill-Ministru tal-Finanzi li se jkollna nagħtu għajnuna addizzjonali. Qed naħdmu wkoll għal għajnuna speċifika lil dawk li jrabbu t-tiġijiet, jiġifieri hemm numru ta' setturi illi huma impattati b'din ir-realtà l-ġdida b'tat-tensjonijiet u għalhekk l-importanza li jkollok gvern li huwa iffukat li għandu esperjenza ta' sentejn kif tmexxi f'pandemija fejn kellek pressjonijiet ekonomiċi simili għal dawk li qed iwasslu dawn it-tensjonijiet u għalhekk imbagħad id-deċiżjoni li jrid jieħu l-poplu Malti issa assumit aktar importanza, d-deċiżjoni tas-26 ta' Marzu. Il-poplu jrid jażel bejn partit fl-oppożizzjoni illi jġib il-firda u l-instabilità jew gvern li jista' jibqa' jipprovdi s-serħan il-moħħ u stabbilità l-poplu Malti. Away from the importation of wheat and those kinds of products, what other kinds of stress do you see on the country from the Ukraine situation? Dalgħodu ġejt informat illi għandek provvista ta' gass illi diġà huwa diffiċli biex tissorsja. Ġejt informat b'dan minn wieħed mill-importaturi. Dawk huma realtajiet li qed iġibu magħhom dawn it-tensjonijiet. Dalgħodu kellna meeting informali mal-President tal-Kunsill Ewropew kif ukoll ma' numru ta' mexxejja oħra bi preparazzjoni għal kunsill informali li se jinżamm fl-10 u fil-11 ta' Marzu, ġifieri aktar tard din il-ġimgħa ġewwa Franza. Dawn huma realtajiet li qed jiġu esperjenzati madwar id-dinja madwar l-Ewropa u għalhekk bħala gvern irridu nibqgħu iffokati biex dan ir-realtajiet nibqgħu nipproteġu l-poplu Malti minnhom. Jien nibqa' nagħti l-istess garanzija li se nżommu l-prezzijiet tal-enerġija u fuels stabbli.